U min jgħid li jiena nagħmel x'nagħmel nagħmel id-dieta ma nikol xejn dik oħra. Mbagħad ma nonqos x'u dan ma naħsibx li jekk tibla l-arja u toqgħod inkollu ġo sodda. Ara, fimt? Li qed insemmu rutina di vera tajba li semmejt inti Ġuli. Illi ħafna nies mela jisom ikunu daqsxejn konxji ta' xkielu pereżempju għal breakfast, għal lunch u għad-dinner. Però li ma joħdux into consideration anka xi ġri in between. Mela pereżempju, li mmur innaqqar mill-friġġ, li mmur niftaħ il-kabord għax qabżithom li t-tifla jew ir-raġel u mort innaqqar mill-kabord li m'għandix nagħmel fuq il-laptop jew qabżit li nibgħat l-emails u mort nieħu xi ġelat. Dak itellaw bla ma taf. U tiskanta. Jew xi soft drink, jew xi tazza ħalib b'xi shake jew hekk. U taf xi jtella isek rajt li moħħi. Dawn l-affarijiet li naħsbu li huma healthy. Pereżempju ngħid ħanieħu orange juice, ħanivvinta. Jekk inti tara pereżempju dak l-orange juice jekk inserta xi wieħed minn dawk illi vera jżidulu zokkor, mela u diġà di natura għandu, iżidulu miegħu jien minn għalija qed nieħu xi żewġ l-arinġi. Eżatt. Qed l-arinġi għax-xarta. U ħafna nies jgħidu. Apparti li meta tasarom iż-żejt iż-zokkor u mbagħad dik storja oħra mbagħad. Neħejt il-palp u neħejt il-fajda allura. Imma irridu noqogħdu anka attenti, anka nibdew rutina ġdida li dak il-prodotti li ħan nixtru nittawlhom naqra minn wara. Mela għal pubbliku ġenerali pereżempju, kuċċarina zokkor hija madwar 4 grammi 4 grams of sugar. Mela jekk jiena qed jgħidli li f'dal orange juice pereżempju hemm 15 grams of sugar, hemm min tal-inqas 3 kuċċarini. U hemm min jgħidlek jien ma nafx kif nieħxien, la nieħu zokkor mal-kafè, la nieħu zokkor ma tejna zokkor tajtu. Meta tara mill-viċin tara kemm anqata xejn. Dak zokkor. Inti pereżempju ġus li ħadd inti. Il-laħwa tal-lum min jafx kellex, illum kelli nagħmel test tal-glucose biex tara l-ġisem. Interessanti ħafna biex tara l-ġisem kif jirrispondi mat-zokkor. U parti mill-proċedura u li jieħdulek id-dem mbagħad ituk ġus. Tazza mhux bċajta fiha daqsdi, jagħmlu ilek bit-zokkor, ħaltu ilek bl-ilma u tixrob da zokkor. U l-ommi għattila aħjar tawhom li kollha downa tal-inqas kelli nixrob bil-fors dan it-zokkor ovvjament huwa test. Mort għad-dentist wara? Laħwina. Tibda tindu min jafx ħadd naħseb ħadd biżżejjed għal xahar. Le, u hemm min anke eżempju ma' drinks ta' spirti, għax naf li għadu l-ħin meta nsemmu affarijiet. Drinks ta' spirti, hemm ħafna li m'għandek xejn. Li inti tgħid drink alkohol. Eżatt, bravo. U fil-verità ikun mimli zokkor ukoll. Ġifieri apparti dak. Ġifieri aħer, għodu ħafna attenti, ma tistax tiffissa illi kull ħaġa li tmiss titoqgħod tiċċekkja, imma jekk ħanaqbdu rutina, speċjalment matul il-ġimgħa, illi jiena rrid nagħmel progress, mela pereżempju rrid neħles minn xi ħamżejjed, rrid inżid it-tonik, dan affarijiet importanti. Għax inkella ġimgħa wara l-oħra ħanibqa' b'dik il-frustrazzjoni. Ja ħasra li bdejt u ma qed jinbidel xejn. Ġieli jkunu naqrid żgħar illi jew qed nagħmilhom żejda jew nieqsin. Għax kif qedna, il-fatt li ma niċċaqlaqx, u ħaġa nieqsa, mhux żejda. U hemm min għandu din l-idea illi jiena biex immur il-qoddim f'ħajti li nissagrifika kollox. Fir-realtà, pereżempju, jekk jiena qed nagħmel l-eżerċizzju, ukoll aktar x'għandi bżonn nikol aktar milli kieku ma nagħmilx eżerċizzju. Issa din mhijiex statement jott għal kulħadd għax hemm każijiet partikolari. Imma di natura jiena allura aħjar nikol ammont biżżejjed u niċċaqlaq milli ma niċċaqlaqx u nikol ftit. Għax il-kwalità tal-ħajja mela mhux niċċaqlaq, ġifieri ġismi mhux qed inħadmu, mhux qed inħossni daqshekk tajjeb, aktarx. Qed nikol ftit, inkompli nżid mal-miżerja, ħaġa ġib l-oħra, għall-maġġoranza mhijiex kwalità tal-ħajja, meta jħassra nistgħu niklu naqra iktar għax inkunu qed niċċaqalqu naqra iktar, u mbagħad ħaġa